Il-fotografija għalija mhijiex biss il-full time tiegħi u l-hobby dak li nħobb nagħmel, imma hija nista' ngħid ħajti. Hija mod kif nesprimi ruħi. Bħall-art in ġenerali, jiena ġeneralment ma nħobbx immur u nitkellem, imma nħobb noħloq xi ħaġa viżiva biex noħroġ il-ġen li għandi ġo moħħi. Għall-ewwel darba, il-fotografa Lorello Castillo qed tesibixxi x-xogħol kontemporanju tagħha f'esibizzjoni individwali. Fil-friċċ wara t-tadam qed tiġbor fih dana ritratti artistiċi u installazzjonijiet żgħar ispirati minn qwiel idjomi u espressjonijiet Maltin. Ma' TVM News hija tistqar lill-lingwa Maltija minn dejjem ispirata. L-espressjonijiet li fiha illi ġerment jintużaw b'mod umoristiku biex jagħtu daqsxejn partijiet iktar diffiċli f'ħajjitna. Bħal pereżempju meta jiena persuna li dejjem inħoss nieħuha barra mill-ilma. Kull fejn immur. Imma jiena nħares liha b'mod daqsxejn tad-daħ huwa qisu coping mechanism tiegħi u din il-wirja kienet mod kif dawn il-coping mechanisms u l-mod kif jiena niddilja ma' sitwazzjonijiet tal-ħajja noħloqhom farti viżiva. Għal dawn l-aħħar sentejn hija ħadmet mal-kuratur Rachel Bezzina biex dan ix-xogħol issa jinsab esebit fi spazju kreattiv. Aħna l-espressjonijiet ridna nagħtuhom il-ħajja. Allura biex adattajna minn ma jilħaqx l-enep jgħid li hu qares, Lorella ġejja minn esperjenzi li min ma jifhimx it-teknika tagħha jgħid li xogħol huwa jgħid. Allura ridna nirriflettu fuq kif is-soċjetà tagħna llum x'inhu l-post tal-artist, x'inhu l-post tal-intelligenza artifiċjali. Temmet tgħid li dan ix-xogħol jirrifletti fuq kif il-lingwa Maltija u l-ħsieb kollettiv jiffaċilitaw u xi drabi jkontradixxu il-mod kif naraw il-ħajja.